mulej ħniena. Fl-invokazzjoni mulej ħniena, aħna bħall-10 lebrużi fil-Vanġelu ta' San Luqa jew bħaż-żewġ omja ta' Ġeriko nitolbu lil mulej biex juri ħniena magħna. Iżda x'sens fiha li wara li nkunu ġiġġa stqarrejna ħtijietna u tlabna lil mulej iħenna lina u jaħfrilna nerġgħu nitolbu juri ħniena magħna. Xi kommentaturi jsostnu li mulej ħniena b'dan il-mument ijanja ta' tifħir lil Kristu l-xoxt. B'dan il-kliem inkunu qed nilqu fostna lis-Salvatur tagħna li wera ħniena magħna u tagħna s-salvazzjoni.